Għalkemm il-Partit Nazzjonalista matul l-aħħar kampanja elettorali rikeb fuq l-għajta ta' finanzi fis-sott, żgur li din il-frażi ma tantx tista' tintuża l-finanzi tal-partit, hekk kif huwa mifhum li d-dejn tal-Partit Nazzjonalista illum laħaq 8 miljun euro. Is-sitwazzjoni mwera li jinsabu fiha l-finanzi tal-Partit Nazzjonalista waslet sabiex 150 ħaddiem li jaħdmu mal-partit spiċċaw ma natawx il-paga għax-xahar ta' Marzu. Dawn il-ħaddiema li ġew majta mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Pawlu Borċolovier il-ħamis li għadda qed jirriskjaw ukoll li jitilfu l-post tax-xogħol tagħhom, hekk kif huwa mifhum li ser jkun hemm ristrutturar kbir fil-kumpanija Media Link Communications, ristruttural li ser iwassal għal telf kbir ta' impjiegi. Il-ġurnal Malta Today jirrapporta kif dan id-dejn ilu jiġi akkumulat matul dawn l-aħħar 10 snin, dejn li responsabbli għalih hemm l-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Dan il-ġurnal jgħid li waħda mill-akbar piżijiet li l-PN daħal għalija mingħajr ma kien kapaċi jġorra kienet il-bini tal-kwartiel il-ġodda tal-Partit Nazzjonalista. Bini li fl-aħħar mill-aħħar ġie jiswa eluf kbar ta' euro aktar minn dak pjanat minħabba nuqqas ta' attenzjoni tal-eks Segretarju Ġenerali tal-PN Joe Saliba. Numru ta' ħaddiema li jaħdmu mal-Partit Nazzjonalista qal ukoll li Net Television, Il-Mument u n-Nazzjon ilhom jagħmlu telf kbir għal snin twal. Fil-fatt huwa mifhum li l-Partit Nazzjonalista għandu dejn kbir ma' kumpaniji li jissupplixxu materjal ta' stampar għal ġurnal tal-Partit Nazzjonalista. Kumpanija oħra li matul dawn l-aħħar snin kienet mażra mon il-Partit Nazzjonalista hija l-kumpanija tal-ivvjaġġar Eurotours, kumpanija li għandha wkoll eluf kbar ta' euro f'dejn mal-Air Malta. Uffiċjal għoli fih dan il-Partit Nazzjonalista qal lill-Ġurnal Malta Today li l-partit jinsab f'sitwazzjoni finanzjarja diżastruża. Sitwazzjoni li għalija hemm responsabbli direttament kemm is-Segretarju Ġenerali Pawlu Borċolovier u kif ukoll Lorenz Gonzi u Simon Busuttil li ma kinux kapaċi jikkontrollaw din is-sitwazzjoni diżastruża. Sa dan it-tant fuq Twitter id-Deputat Nazzjonalista u ex-Ministru Jason Azzoppardi propona li d-deputati nazzjonalisti għandhom jagħtu bħala donazzjoni il-paga parlamentari tagħhom lill-Partit Nazzjonalista sabiex jgħinu ftit joħroġ minn din is-sitwazzjoni diżastruża li jinsab fiha. Fl-artiklu tiegħu fuq il-ġurnal The Times of Malta, l-opinjonista Lino Spiteri jgħid li għalkemm il-PN uża l-slogan politiku ta' finanzi fis-sod, lanqas biss kien kapaċi jżomm il-finanzi ta' daru stess fis-sod. Spiteri jistaqsi kif qatt ma ttieħdet l-ebda azzjoni mill-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista sabiex il-problema ta' dejn kbir li kien ilu jiġi akkumulat għal snin twal tissolva. Lino Spiteri fl-artiklu tiegħu insista li l-pubbliku għandu jingħata l-informazzjoni kollha dwar kif jinsabu l-finanzi tal-Partit Nazzjonalista. Sa dan it-tant sorsi li tkellmu ma' One News għalunna li dalgħodu numru ta' part-timers li jaħdmu mal-kumpanija Media Link Communications ġew majta d-dar ċentrali sabiex jiġu informati li l-impjieg tagħhom ser jiġi terminat b'mod immedjat.